L-Unjoni Ewropea għandha tagħmel studju dwar l-impatt li se tħalli d-direttiva kontra l-evitar tat-taxxa proposta fuq l-Istati membri. F'intervent waqt il-laqgħa l-Ministri tal-Finanzi tal-Kunsill għall-Affarijiet Ekonomiċi u Finanzjarji, il-Ministru Edward Cicluna sostna li r-raġunijiet għal dan l-istudju ma sarx mhumiex sodisfaċenti. Għaldaqstant il-Gvern Malti se jkummissjona studju dwar l-impatt li d-direttiva se jkollha fuq Malta. Cicluna sostna li pajjiżna huwa favur miżuri li naqsu l-evażjoni tat-taxxa, madankollu issa li ċerti elementi tad-direttiva dwar it-taxxa fuq il-kumpaniji imorru oltre mill-prevenzjoni tal-abbuż. Filwaqt li rimarka li d-direttiva tista' ixxekkel il-kompetittività tal-Unjoni Ewropea u l-Istati membri. Il-Ministri tal-Finanzi tkellmu wkoll dwar il-miżuri ta' prevenzjoni tal-finanzjament tat-terrorizmu u l-implementazzjoni tal-Unjoni Bankarja fost oħrajn. Flaqa mal-Kummissarju Ewropew responsabbli mis-servizzi finanzjarji Jonathan Hill, il-Ministru Edward Cicluna sostna li Malta hija kontra l-evażjoni tat-taxxa, però fl-istess ħin trid li t-tassazzjoni tibqa' kompetenza nazzjonali. Huma tkellmu dwar il-qagħda finanzjarja u bankarja f'Malta, il-progress li qed isir u kif ukoll dwar il-bżonn ta' bidla f'regolamenti li jgħinu li n-negozji jikbru f'pajjiżna. F'kumenti ma' One News il-Ministru Cicluna sostna li din kienet waħda minn sensiela tal-laqat li qed jagħmel pajjiżna. Din hija waħda minn numru tal-laqat li jiena tinħoss li għandi nagħmel ma' kummissarji u anka nies pożizzjoni importanti biex jifhmu s-sitwazzjoni tagħna u dejjem biex il-qudiem ikunu jistgħu jiffaċilitizzaw dak li nkunu qegħdin nitolbu.